Din hija farsa miktuba minn Malcolm Gallia li prinċiparjament tirrakkonta l-istorja ta' x'jiġri meta 4 koppji Maltin jiltaqgħu Għawdex biex jagħmlu weekend ta' esperimentazzjoni. Min isejħla swinging, u aħna naturalment seħħula esperimentazzjoni. Marti Martek Martek Marti hija l-iktar proġett riċenti tal-kumpanija rinomata Staġun Teatru Malti li għal dawn il-ġranet se toffri l-ispettaklu ewlieni fit-Teatru Manwell. Atturi stabbiliti bħal Carlos Farrugia, Larissa Bonacci u Chris Piteri huma biss uħud mill-protagonisti f'dram li żgur ser jintoġob mill-udjenza Maltija. Meta se niswiċċaw il-partners se nkunu fil-kma maralina jew kulħadd fl-istess post qudiem xulxin? Aħna nipprovdu drammi, kummedji li huma l-ewwel nett minn Maltin għal Maltin dwar il-Maltin minn Maltin. Okay? Biss, naturalment, il-kummedju kollha x-xogħol kollu nagħmlu għandu ċertu rispett lejn l-udjenza, għandu ċertu integrità f'dak li huwa xogħol. Il-kumpanija dejjem tellet l-aqwa fost it-Teatru Malti, ibbażat fuq teatru ġdid li l-udjenza dejjem irrispondiet b'entużjażmu kbir għax-xogħlijiet tal-kumpanija. Dan huwa possibilità biex is-soċjetà Maltija tanalizza lilha nnifisha permezz ta' stejjer bħal ta' Marti Martek Martek Marti li tqajjem għarfien dwar l-individwu b'xogħol integrat fi żmien li qed ngħixu fih illum. Ferħani ħafna bit-turnout. Sissa l-inqas Istaġun Teatru Malti dejjem irnexxielu jiġbed numri sbieħ ħafna u nisperaw li nkomplu sejrin. Għandna bħalissa infatti hemm 6 drammi li qegħdin jiġu miktuba, mhux se ngħidlek x'inhu huma lissa. Hemm 6 drammi, hemm 6 awturi li qegħdin jaħdmu bi sħiħ biex fi snin li ġejjin nippreżentaw 3 drammi li nippreżentaw kull sena.